Tas kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jinħamarniġ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda L-odwa tajba lil kulħadd lilkom u dawk li qegħdin jisimgħuna u jsegwuna permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li ħal passjoni għalina li mħabba tal-Alla u laqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom il-koll. Ħuti se niċċelebraw din l-Ewkaristija dal-għodu f'din il-ġurnata l-erba tar-reba' ġimgħa tar-Ramdan. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom nemmnu fil-qawwa tal-Qudiesa il-valur tagħha. Min-naħa tiegħi sejjer noffri ħall-erbieħ ta' Ġuża u Franz Grasso. Għalhekk ejjew nitolbu l-mulej il-ħniena u l-indiema. Ngħidu flimkien nistqarr l-Alla li jista' koll u lilkom ħuti bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emmi, bil-ħallejt tiegħi għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. O Alla, inti tagħti il-premju lit-tajbin għall-merti tagħhom u l-maħfra lill-midinbin għall-indiema tagħhom. Fiċ-ċokontana nitolbu tħenna għalina biex nistqarru li aħna ħatja u bekk naqilgħu l-maħfra ta' dnubietna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, fi żmien it-tajjeb smajtek u f'jum is-salvazzjoni għentek. Ħarestek u għamilt minnek patt mal-poplu biex nerġa' nqajjem l-art u nqassam il-wirt imħarbat biex ngħid lill-imjasrin uħorġu u lil dawk li huma fid-dlam ejjew għad-dawl huma jiraw matul it-triq u fuq kull għolja erja isibu il-merħla tagħhom. Ma jaħodhomx il-ġuħ u anqas l-għaġġ u ma tolqothomx is-sħana u lanqas ix-xemx għax min ħenna għalihom imexxihom u jgħaddihom minn ħdejn ejjun ta' ilma. Minn kull muntanja nagħmel triq u nolli l-modijiet tiegħi. Ara, dawn jiġu mill-bogħod, ara, dawn mit-tramuntana u l-punent u dawn mill-art ta' Sinim. Għannu osmewiet, aqbeż bil-ferħ u art, infexxu fil-għana u muntanji, għax farraċ il-mulej l-poplu tiegħu u ħenna l-imsejknin tiegħu. U Sijon kienet tajt ħallin il-mulej, sidin sini, tista' mara tinsa t-tarbija tagħha u ma tħenx għall-bin ġufa. Imqarjek din tinsa, jien ma ninsik qatt. Il-kelma tal-mulej. Twajjeb u ħanin il-mulej, twajjeb u ħanin il-mulej, twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba, twajjeb ma kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Twajjeb u ħanin il-mulej. Ta' kelmtu l-mulej fil-wedijiet tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, iwieżen il-mulej il-kull min se jaqa', iqajjem il-kull min hu mitluq.
twajjeb u ħanin il-mulej. Ġust il-mulej fl-imġiba tiegħu kollha, twajjeb f'dak kollu li jagħmel, qrib il-mulej lejn kull min isejjaħlu, lejn kull min isejjaħlu fis-sewwa. Twajjeb u ħanin il-mulej. Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Jinu l-qawmien u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-ġemgħa tal-Lut, missieri għadu jaħdem sa issa, mela naħdem jien ukoll. U minħabba fekk il-Lut wis iżjed minn qabel bdew ifittxu li joqtluh, mhux biss għax kien jikser is-sibt, imma wkoll għax lill-Alla kien jgħidlu missieru u iqis ruħu daqs Alla. Ġesu qabad u qalilhom, tassew ngħidilkom li l-iben ebda ħaġa ma jista' jagħmel minn rajħ jekk ma jarax li l-missieru jagħmilha, għax il-ħwejjeġ li jagħmel il-missier jagħmilhom l-iben ukoll bħalu. Għax il-missier li l-iben jħobbu u jurih kull ma jagħmel, anzi ħwejjeġ akbar minn dawn jurih ħalli jkollu biex jistaġbu. Għax bħalma l-missier qajjem il-mejtejn u jagħtihom il-ħajja, hekk ukoll l-iben jagħti l-ħajja lil dawk li jrid hu. Il-missier ma jagħmel ħaq minn ħadd, imma ħalla f'idejn l-iben biex jagħmel il-ħaq kollu hu. Biex kulħadd jagħti ġieħ lill-iben bħalma jagħti ġieħ lill-missier. U min ma jagħtix ġieħ lill-iben anqas ma jagħti ġieħ lill-missier li bagħtu. Tassew ngħidilkom li min jisma' kelmti u jemmen f'min bagħtni għandu il-ħajja ta' dejjem u ma jsirx ħaq minnu imma għadda mill-mewt għal ħajja. Tassew ngħidilkom li tiġi sija, anzi issa hi, meta l-mejtin jisimgħu il-leħen tal-iben ta' Alla u dawk li jisimgħuh jgħixu. Għax bħalma l-missier għandu l-ħajja fih innifsu, hekk ukoll tali l-iben li jkollu l-ħajja fih innifsu u taħ ukoll is-seta li jagħmel ħaq għax hu bin il-bniedem. Tistaġbux b'dan, tiġi sija meta dawk kollha li jkunu fl-oqbra jisimgħu leħnu u joħorġu. Dawk li jkunu għamlu t-tajjeb iqumu għall-ħajja, imma dawk li jkunu għamlu l-ħażin iqumu għall-kundanna. Jien ma nistax nagħmel xejn minn rajja, il-ħaq nagħmlu fuq dak li nisma', u l-ħaq li nagħmel jien huwa ġust għax jien ma nfittix ir-rieda tiegħi imma r-rieda ta' min bagħtni. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum li tippreżentanna l-Knisja jimlina bil-kuraġġ biex ma naqtgħux qalbna. Minkejja id-diffikultajiet, il-problemi, il-mart, l-uġieħ, l-anzjanità kif jitlob is-salm, tħallinix meta nsir anzjan, meta nsir xieħ, wieħed mis-salmi. Il-ħajja ta' kull bniedem. Imma ma jinsiex li mhux waħdu
hemm l-għajnuna ta' Alla. Prova ta' dan li qed ngħid huwa l-ewwel qari. L-ewwel qari il-profeta Iżajja jikteb dan il-qari lil-nies tiegħu ġensu, il-Lut, meta kienu fl-eżilju qegħdin ibatu u jgħidilhom biex ma jieqfux, biex ma jibżgħux, biex ma jinkwetawx. Aqbeż bil-ferħ, infex filana, għax farraġ il-mulej il-poplu tiegħu. U ħen dan huwa stil kif jippritkaw il-profeti, l-istess ħsieb jirrepetih darbtejn. Ara, farraġ il-mulej il-poplu tiegħu. U ħajjajt l-istess ħaġa fi kliem differenti. U ħen mela farraġ u ħen għall-imsejknin tiegħu. Għax imsejknin? Għax għadhom jinsabu kastigati biex jiftħu għajnejhom fl-eżilju. Imbagħad jirraġuna l-profeta b'mod kif jirraġuna bniedem u jgħid intom, Sijon, intom qed intgħidu ħallini il-mulej, qed naqra taf minn ngħid minn moħħi, ara xi qrajna. U Sijon tgħid ħallini il-mulej, telaqni il-mulej, il-laħwina dejjem iswed, ħallini il-mulej. U l-profeta jgħid, anzi jirrepetija, Sidi insini, ara l-istess ħsieb darbtejn biex qawwi. Ħallini il-mulej, Sidi insini. Ma il-profeta jargumenta b'mod sabiħ ħafna. Ħafna. Jgħidilhom isma'. Illum tweġġa tgħidu taf għax illum id-dinja inqalbet inqalbet sewwa. Ara x'jgħid il-profet. Tista' mara tinsa t-tarbija tagħha? Il-laħwina llum differenza. U ma tħenx qalb inġufa parti minna l-om. Tista' ma tħenx titlaqa, aħseb ara l-abort, x'waħda dejn, Qed jirraġuna hekk il-profeta, jirraġunaw, imma ftakru ftit qed jgħidilhom. Intom veru qegħdin tbatu, imma għamlu kuraġġ. U ġibilhom dan l-eżempju. Tista' u jerġa' jgħid iktar xi ħaġa iktar qawwija. Imqar jekk din tinsa. Imma jien ma ninsjek qatt. Din hija twemmin tagħna ħut il-eżiż. Din hija l-fidi tagħna. Aħna qegħdin innegozjaw, aħna mixjejn mhux wara t-tellief mhux wara l-Kalvarju biss, imma hemm il-qabar miftuħ, hemm il-qawmien. Mela kuraġġ jgħidilna l-profeta. Teqtewx qalbkom, qegħdin fir-randan. Ma nibżgħux għax nagħmlu xi sakrifiċċju. Ma nibżgħux għax ma nħallux il-ġisem tagħna jirbaħna. Ma nintelqgħux iż-żejjed il-bruda ħut il-eżiż. Il-bruda. Jien ma ninsjek qatt. Dan huwa kliem li l-ebda bniedem għandu kemm għandu saħħa u għandu kemm għandu ġejt u jikmanda kemm jikmanda mhux kapaċi jgħidu duħħan. Jien ma ninsjek qatt. Din hija l-kelma tal. Mela nkomplu bil-kuraġġ il-mixja tagħna. Inqumu bil-wifqa. Il-Missier bat lil Kristu ibnu biex ikun il-qawmien u l-ħajja. Ngħidu għalhekk bil-mewt ta' ibnek mulej għatina il-ħajja.
biex il-Knisja tidher bħala sinjal ta' faraġ u tama għal dawk li jbatu nitolbu. Biex aħna nilqgħu il-kelma ta' ibnek Ġesu bħala il-mibow tiegħek li jimlina bil-faraġ u t-tama nitolbu. Nitolbu għall-erwieħ, għal dawk li għal-jum qegħdin noffru l-qudiesa u dawk li qegħdin jistennew it-talb tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Qegħdin Marzu x-xahar dedikat kollu kemm lil San Giuseppe. Ta' mhux hekk, il-Knisja taf toħlom għax tara l-qawwa ta' dan il-qaddis. Nitolbu għalhekk għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-moribondi biex għat-talbu l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn Alla dak li jeħtieġu. Nitolbu bil-mewt ta' ibnek Mulej Mister Qaddis lejk nerfgħu dawn it-talbiet tagħna bi Kristu Sidna. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lejk mulej l-lulub na jismana, għalix fiki tamajna finnik Henna lina mulej, henna lina. So benin midnubiet tal-imoddi, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Henna lina mulej, henna lina. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej biex is-sagrifiċċju li noffrulek inaddafna bil-qawwa tiegħu mid-dnubiet tagħna tal-imoddi iwettaqna fil-ħajja tal-grazzja u jmexxina l-qudiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidsu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Intritna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb. Ħalli jekk aħna l-midinbin inrażnu fina id-drawwiet ħżiena ngħinu lil ħutna fil-bżonn u nkunu nixbħu lilek. Għalhekk ma talanx li nfaħruk u ntennulek bl-għaqeda Qaddis. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi.
Hekk ukoll wara l-ikla bħall-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli qalilhom ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi salvana għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-qadija tiegħek Ġuża u Franz Grasso. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tal-glorja tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ħobsna Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tijek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, staħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix u saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Nejdu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħin aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. O Ġesu tal-akbar ħnina, jiswa
ما طالبي كون هاني صوبة كبيرة بقلبي مني كتها على ذنوبيتي واسقفني هنا لي يا هنا لي او جيسو سكور اتمنزي izdan hopp قلبي كلها حياتي كلها يناريك تويسيتك كل محبة بحر ديها كل جيد تحت رجلي هار في سطالكيكو ما كنتش تيهين تسير هنا لي يا هنا لي او جيسو سكور اتمنزي izdan hopp قلبي كلها حياتي كلها يناريك ليلك عين تعلنا كلها سيتا كله شين وراب بيش يا هسرا بيسيل فروها فلوكت يبيتك ينجرب هنا لي يا هنا لي او جيسو سكور اتمنزيت izdan hopp قلبي كلها حياتي كلها يناريك الله تيهين سمهرتك قلبي سكيف رحمة صليب وقتينتي حياتي سومي قلبك بوزات هابي هنا لي يا هنا لي او جيسو سكور اتمنزيت izdan hopp قلبي كلها حياتي كلها يناريك Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, u imberkuk. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna issa wara l-quddisa u l-meditazzjoni ta' dan iż-żmien tar-Randan. kienet imbikkiha l-om ħdejn bina fid-batiha fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha nifet sejfin nikmet kem dbatiha f'qalb uġuha li madweja li nifniha ħasset l-om jimbirka meta
il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna.